Il-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil qalli ma jafx bir-rapport tal-Kummissjoni Ewropea dwar Għawdex. Iżda Giovanna De Bono, deputat fil-grupp parlamentari ta' Busuttil, issostni li r-rapport tal-Kummissjoni Ewropea ma nżammx moħbi. Kien fl-aħħar ġimgħat li kien żvelat li Gvern Nazzjonalista ma kienx ikkonvinċa li Għawdex għandu jkun stmat bħala reġjun. Dan wara li talab li l-Kummissjoni Ewropea tagħmel rapport dwar Għawdex. Rapport li nħeba mill-imsieħba soċjali Għawċin, anke jekk sar fl-2012. Wara jiem ta' silenzju dwar dan ir-rapport, Simon Busuttil għalek. Jina ma nafx li ma rapport qed jgħid. B'kuntrast, id-deputat Giovanna De Bono qalet li r-rapport ma nżamx moħbi. Saħansitra, Mawa News qalet li dwar dan wieġeb Simon Busuttil. Qatt ma ħbejna xejn, kollox ċar kellna. Dak intom qegħdin tajdu hekk, qatt ma żemmejna xejn moħbi, qatt ma ħbejna xejn aħna. U wieġeb għalija diġà il-kap tal-partit. Iżda fid-dawl ta' dikjarazzjonijiet li għamel Busuttil, staqsejna lil De Bono min kien jaf bih. Dana kien dokument illi kien suġġett tal-kulħadd, jiġifieri seta' jkun jaf bih kulħadd. Taħsib differenti l-Kamra tal-Kummerċ Għawċija. Fl-aħħar jiem, il-President tagħha ddikjarek. Dispjaċina aħna li rapport bħal dan aħna qatt ma ġejna informati bih. Ġifieri hija xi ħaġa għalina li kienet importanti ħafna li Għawdex u aħna speċjalment bħala Gozo Business Chamber xtaqna li nkunu informati fuq affarijiet li huma ta' interess kbir għall-gżira ta' Għawdex. Ġifieri għandna ċertu diżappunt fuq għall-biċċa xogħol li dan ir-rapport baqa' qatt ma ħareġ u aħna ma ġejna qatt ikkonsultati fuq.